Jekk qatt ma doqt ikel Grieg, Tajlandiż jew Lebaniż se jkollok iċ-ċans li tagħmel dan fil-Festival Internazzjonali tal-Ikel li se jsir bejn il-21 u 23 ta' Lulju fil-Fost tal-Imdina. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tabru dettalji dwar dan il-festival organizzat minn NRGY u li matulu in-nies se jkunu jistgħu jażlu minn fost 100 platt differenti minn kull kantuniera tad-dinja. Kif jispjega Jonathan Patch mit-tim organizzattiv. Għandek ċelebrazzjoni sħata ikel il-fuq minn 15 il-pajjiż, għandna l-fuq minn 100 platt li ħajkun qiegħed preżenti u ħajkun qiegħed imsajjar minn diversi kumpaniji kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Ħajkun hemm l-element li wieħed jista' wkoll iduq li mhux bil-fors inti xtrajt platt kbir, hemm inti għandek iċ-ċans li tieħu portion żgħar minn diversi stands. Għal-festival illi kuljum jibda mis-6 ta' filgħaxija l-qudiem se jkun hemm servizz ta' park and ride minn triq l-infetti u triq it-Tiġrija Rabat sal-Fost tal-Imdina. U fit-3 ijiem kollha mhux se jkun hemm biss ikel u xorb imma attivitajiet ta' tfal u shows li jaqtaw il-kurżità ta' min jixtieq ikun jaf kif kien jissajjar l-ikel fl-antik. Ħajkun hemm il-Heritage Malta li ħajkollhom element edukattiv fejn ħajkun qegħdin jedukaw lin-nies ħajkun hemm preżenti għal mod kif kien jissajjar l-ikel fl-antik. Ġifieri hemm element fejn wieħed ħajkun qiegħed imur lura fil-passat u jeduka ruħu kif kienu jsiru l-affarijiet qabel. Il-Festival Internazzjonali tal-Ikel jingħaqad ma' attivitajiet oħra organizzati fl-Imdina fosthom il-Medivi l-Imdina u l-Imdina Grand Prix. U din is-sena l-Festival tal-Ikel se jkollu valur miżjud kif jispjega s-Sindku tal-Imdina Peter Sant Manduka. Festival popolari ħafna tielet sena infatti l-istess ġifieri u kombinazzjoni qiegħda amalgamata din is-sena mal-Festa tal-Karmnu. Ġifieri n-nies mhux biss jiġu jieklu ma jaraw il-festa tagħna wkoll. Il-konferenza tal-aħbarijiet fil-Gażino Notabile tal-Imdina kienet indirizzata wkoll miċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija.